il-ġelat ta' Nanna huwa ġelat Malti, tradizzjoni twila u magħmul mill-ħalib tal-bott. Insibuha f'żewġ varjetajiet delizzjużi, bil-ġellewż biss jew bil-ġellewż u konfettura. Il-ġelat ta' Nanna huwa prodott fin, eżatt bħal dak li tant konna nħobbu meta konna żgħar. Ġelat magħmul bożza u minn riċetta antika, ġelat verament Malti. Il-ġelat ta' Nanna.